Il-ħoss huwa wieħed mill-aspetti l-aktar importanti f'kitba kreattiva. Wara kollox, il-lingwa kienet mitkellma qabel ma nkitbet u tħallimna nisimgħuha qabel ma naqrawha. Il-lirika msieħba mal-mużika u s-seħer li jaħkimna meta nisimgħu storja huma xhieda tal-qawwa tal-ħoss f'kitba kreattiva. Xi elementi tal-ħoss huma marbuta mas-sintassi u l-versifikazzjoni, jiġifieri mal-binja tal-versi u tas-sentenzi. Fost dawn insibu l-metrika, il-varjetà fit-tul tas-sentenzi u r-repetizzjonijiet, aspetti li l-kol kemm huma jikkontribwixxu għar-ritmu fit-test. Aspetti oħra mill-kitba li jintrabtu mal-ħoss huma t-ton u r-rima li bħall aspetti l-oħra li semmejna inħarsu lejhom f'rokniet oħra. Min barra dawn it-tekniki nistgħu nżewqu l-kitbiet tagħna bl-eliżjoni, l-alliterazzjoni jew l-onomatopea, tekniki li l-kitba kapaċi jagħmluha aktar tal-widna. L-eliżjoni hija tneħħija tal-vokali fit-tarf ta' kelma sabiex niksbu ritmu aħjar u tlissin aktar naturali. Ngħidu aħna darb'oħra flok darba oħra, jew ħafna aktar flok ħafna aktar. Din it-teknika titħaddem b'mod partikolari sabiex il-kittiba jżommu man-numru ta' sillabi li jixtiequ fil-poeżiji tagħhom. Ngħidu aħna fil-poema Il-bikja tal-Masġar ta' Oliver Frigieri insibu l-vers Ibkina llum iżdiet ħaqbina għada. Bl-eliżjoni dan il-vers fih 11 sillaba u huwa konformi mal-bqija tal-endekasillabi fil-bikja tal-Masġar. Mingħajr l-eliżjoni kien ikollu 12 sillaba, kien itellef mir-ritmu mexxej tal-poema u kien jinqara hekk: Ibkina llum iżda itħaq bina għada. L-alliterazzjoni hija teknika oħra marbuta mal-ħoss għax tissawwar appuntu bir-repetizzjoni tal-ħsejjes f'kelma jew fi frażi. Il-poetessa Awċija Mary Meilaq hija imalma mill-aqwa fl-użu tal-alliterazzjoni. Ngħidu aħna fil-poeżija ġejja x-xita. Il-qattusa ħimda frokna torok lil widnejha u t-tiġiġa tgerfex sħab ta' trab qajmet b'dufreha. Fit-tieni u t-tielet versi b'mod partikolari u fl-istrofa kollha b'mod ġenerali insibu l-alliterazzjoni tal-ħsejjes r u t. Tajjeb li ninnutaw li l-alliterazzjoni mhix biss repetizzjoni tal-ħsejjes imma wkoll l-effett tagħhom. F'dan il-każ, ir-repetizzjoni tal-ħsejjes qed tidwi repetizzjoni temil l-annimali. Teknika oħra li tilab bil-ħoss hija l-onomatopea. Teknika li permezz tagħha kelma tidwi l-ħoss li tkun qed tfisser. Ngħidu aħna il-kelma tbaqbaq timi tal-ħoss ta' tbaqbiq tal-ilma jew tal-likwidi oħra. Mary Meilaq hija imalma ta' din it-teknika wkoll, bħalma naraw fil-poeżija ġejja x-xita. L-isponsun wit, waq il-wis ġolar. Nies ta' Malta xita għandna, natfu l-bjut u iftħu l-bjar. Hawnhekk il-kelmiet wit u waq qed jimitaw il-ħsejjes tal-annimali. Spiss, tekniki akustiċi bħall-alliterazzjoni u l-onomatopea ikunu l-qofol ta' tongue twisters jew ta' wiċċ lil sin bħal Harry Howell ħawħa fil-ħamrija ħamra ta' Ħararaw. Jew Toni Tana ta' Nitina tal-li tajtu tuta tajba. Sabiex il-kitba tagħkom tkun tassew tal-widna, nissuġġerixxu li taqrawha b'vuċi għolja u tħadmu wħud minn dawn it-tekniki, iżda mingħajr esaġerazzjoni. U ma ninsewx li fl-aħħar mill-aħħar, kitba ma tridx tidher tajba biss, imma trid tinstema' sabiħa wkoll. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.